Namaste, jien Paul John ser wassallek it-53 edizzjoni tal-Oroskopju mit-2 10 ta' Mejju sal-ħadd 16 ta' Mejju. F'din it-tielet ġimgħa fiż-Żodjaku ta' Taurus se tlaqgħana mat-tieni New Moon ta' dan il-kalendarju Żodjaku. New Moon li se joffrilna dik il-ħeġġa meħtieġa dak id-dawl li jurik twettiq ġdid. Huwa New Moon li joffri wkoll direzzjoni li tkun meħtieġa għat-twettiq. Kif ukoll għal min jixtieq l-imħabba dan ser ikun aspirazzjoni u ħeġġa għalik. Nibdew din it-tielet ġimgħa fiż-Żodjaku ta' Taurus, ovvjament biż-Żodjaku ta' Taurus mill-20 ta' April sal-20 ta' Mejju. F'dan in-New Moon fiż-Żodjaku ta' Taurus għalik l-istess Taurus ser ikun il-waqt ideali sabiex taraf eżattament x'vera trid kemm fil-ħajja personali tiegħek, kif ukoll mill-parti tal-karriera tiegħek. Jekk int se tipprova taħrab mir-realtà mhux se jiswa xejn, iżda qed tikkrea ċirku negattiv li mbagħad jista' jibda joħloq komplikazzjonijiet. Irrifletti. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tas-Sibt, iż-żodjak li qed jikkoraġġ fil-ħajja tiegħek huwa dak ta' Capricorn, Taurus huma magħrufin bħala persuni emozjonali. Gemini mill-21 ta' Mejju sal-20 ta' Ġunju. F'dan il-New Moon fiż-Żodjaku ta' Taurus għalik Gemini ser ikun il-mument lejn riflessjoni fuq il-ħajja kompluta ta' madwarek. Wasal il-mument sabiex tagħmel xi ritokki personali u grazzi għal dawn il-tokki dawn għandhom iservuk sabiex inti tkompli tikber, tissaħħaħ u taraf aktar il-ħajja ta' madwarek. Inti taf kemm għandek potenzjal x'toffri. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-Ħamis, iż-Żodjaku li ħajt jikkuraġġ fil-ħajja tiegħek huwa dak ta' Sagittarius, Gemini magħrufin għall-abilità u twemmin f'jom infushom. Cancer mill-21 ta' Ġunju sa 22 ta' Lulju. F'dan in-New Moon taż-Żodjaku ta' Taurus għalik Cancer ser ikun ta' għarfien ta' bilanċ bejn il-ħidma tiegħek u l-ħajja personali ta' madwarek. Dan huwa mument li int tittara fil-ħajja personali tiegħek hemm bżonn tagħtiha aktar dak l-ispazju li verament jixirqilha. Inkella, jekk dan m'inti se tagħmlu, jista' jkollok sitwazzjonijiet simili bħalma kellek fil-passat. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-Erba', iż-Żodjaku li qed jikkuraġġ fil-ħajja tiegħek ġej minn Pixxes, Cancer magħrufin għall-abilità organizzata tagħhom. Leo mit-23 ta' Lulju sa 22 ta' Awwissu. F'dan il-New Moon taż-Żodjaku ta' Taurus għalik Leo ser ikun il-waqt għalik li se taraf iżjed bejn dak li dal-aħħar qisek tlift il-kontroll tiegħu. Dan se jagħmlek tanalizza u taraf kemm il-ħajja ta' madwarek hi iktar ta' valur, hi iktar ta' aspirazzjoni għal dak li hemm imħejja għalik. Għalhekk fittex dak li hu meħtieġ lejn it-tkabbir tiegħek. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-ġimgħa, iż-Żodjaku li ħajja tikkuraġġ fil-ħajja tiegħek ġej minn Libra li huma magħrufin għall-isponjenza tagħhom. Virgo mit-23 ta' Awwissu sa 22 ta' Awwissu ta' Settembru. F'dan in-New Moon taż-Żodjaku ta' Taurus għalik Virgo ser ikun dak il-waqt ideali għalik sabiex tara fil-konċentrazzjoni lejn il-karriera tiegħek huwa żmien fejn inti tittejjeb il-ħidma ta' madwarek. Tara x'hemm bżonn sabiex ikun int issir iktar vijabbli. Għalhekk hemm bżonn tiffoka fuq il-karriera iżda fl-istess waqt li tara fiż-żomm bilanċ kollu dwar il-madwar tiegħek. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Tnejn, iż-Żodjaku li qed jikkuraġġ fil-ħajja tiegħek ġej minn Gemini, Virgo magħrufin għall-attenzjoni li jagħtu. Libra mit-23 ta' Settembru sa 22 ta' Ottubru. F'dan in-New Moon taż-Żodjaku ta' Taurus għalik Libra ser ikun mument ta' għarfien ta' dak kollu li jint għandek. Jista' jkun li inti persuna li ma tipprezzax biżżejjed dak li hemm madwarek, għalhekk dan huwa dak il-mument ideali fejn inti għandek iċ-ċans kollu sabiex din is-sitwazzjoni titranġa u tibqa' tapprezza iżjed dak li inti tkattar. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-Erba', iż-Żodjaku li qed jikkuraġġ fil-ħajja tiegħek huwa Aries, Libra u magħrufin għall-istabilità tagħhom. Skorpio minn 23 ta' Ottubru sal-21 ta' Novembru. F'dan in-New Moon taż-Żodjaku ta' Taurus għalik Skorpio ser ikun dak il-mument li taf wasal il-waqt sabiex tibda ssib ħin għar-rilass għal xi eżerċizzju.
Dan ser ikun dak il-mument li jagħtik dik il-motivazzjoni tant meħtieġa li minħabba diversi raġunijiet kellek tabbanduna iżdissa huwa waqt li terġa' tibda tħejji lilek għal dan. L-aktar jum ideali għal din il-ġimgħa huwa dak tas-Sibt, iż-żodjaku li jagħtik kuraġġ fil-ħajja tiegħek huwa dak ta' Aquarius, Skorpju magħrufin għall-flessibilità tagħhom. Sagittarius mit-22 ta' Novembru sal-21 ta' Diċembru. F'dan in-new moon fiż-żodjaku ta' Taurus għalik Sagittarius ser ikun il-mument li inti taraf tikkumbatti dik il-pressjoni ta' ħidma li tant dan l-aħħar ġejt involut fiha. Dan jista' xi kultant joħloq ċertu tensjoni madwarek li mhux tkun ta' benefiċċju għalik. Għaldaqstant issa trid issib sabiex inti tkun tista' teleb dak li mhux meħtieġ għalik. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa u dak tat-tlieta, iż-żodjaku li jagħtik kuraġġ fil-ħajja tiegħek u dak ta' Taurus, Sagittarius magħrufin li huma nies attivi ħafna. Tajjeb tkun taf li għadni kif ippubblikajt l-aħħar pubblikazzjoni tiegħi Paul John bl-oroskopju għalik. Ktieb komplut dwar l-oroskopju. Oroskopju xahar b'xahar għal sena sħiħa, bosta informazzjoni utli dwar iż-żodjaki. Jinbih biss minn għandi personali. Jekk int tħobb l-oroskopju, dan huwa ktieb li inti tittaqra. Żgur jagħtik gwida pożittiva. Għal kopja ċempilli jew ibgħat SMS fuq 7949-5804. Għandek bosta regali u free delivery għal kull imkien. Capricorn mit-22 ta' Diċembru sa 19 ta' Jannar. F'dan in-new moon taż-żodjaku ta' Taurus għalik Capricorn ser ikun il-waqt sabiex inti taraf jekk hux vijabbli timxi ma' dak li inti għandek madwarek jew tibda ħajja kompletament ġdida. Ma tistax inti minħabba sitwazzjonijiet li ma tistax tikkontrolla tintefa' pressjoni f'aktar madwarek. Issa tittaraf tieħu dik id-deċiżjoni f'direzzjoni ideali għalik. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa u dak tal-ħamis, iż-żodjaku li jagħtik kuraġġ fil-ħajja tiegħek u dak tal-Virgo, Capricorn magħrufin għall-indipendenza tagħhom. Aquarius mill-20 ta' Jannar sa 18 ta' Frar. F'dan in-new moon fiż-żodjaku ta' Taurus għalik Aquarius ser ikun il-mument ta' direzzjoni għal tibdil fil-karriera tiegħek. Din id-direzzjoni sera tiftaħlek bosta bibien ta' opportunitajiet li sa issa sfortunatament kienu magħluqin. Hekk li inti se taraf kemm int kapaċi tibni lilek u mhux tkun adattat għalik minn ħadd ieħor. Ħejsu għal dan. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa u għal dak tat-tlieta, iż-żodjaku li jagħtik kuraġġ fil-ħajja tiegħek u dak ta' Leo, Aquarius magħrufin għall-burdata stabbli tagħhom. Pixxes mit-19 ta' Frar sal-20 ta' Marzu. F'dan in-new moon fiż-żodjaku ta' Taurus għalik Pixxes ser ikun dak il-waqt li jistumilak fit-tmexxija qlija li inti tant magħruf għaliha. Dan se jagħtik dik l-enerġija tant ħeġġa li jista' jkun kienet naqset minn madwarek sabiex bekk taraf aktar timxi u tmexxi lilek lejn dak li huwa verament tant biżonn. Għalhekk ħaraf biss ħares lejn l-istabilità mixtieqa tiegħek. L-aktar jum ideali għal din il-ġimgħa u dak tal-ġimgħa, iż-żodjaku li jagħtik kuraġġ fil-ħajja tiegħek u dak ta' Skorpju, Pisces magħrufin kemm huma nies umli. Bekk naslu fl-aħħar ta' dan l-oroskopju biż-żodjaku ta' Aries mill-21 ta' Marzu sa 19 ta' April. F'dan in-new moon fiż-żodjaku ta' Taurus għalik Aries ser ikun dak il-mument li jipprovdilek li taraf tevita taqbida li risqalek sabiex b'din bekk int ma tikkawżilekx komplikazzjonijiet żejda madwarek. Ovvjament, jekk taraf sew dan tara kemm int komplut u miexi bla ebda tfixkil lejn dak li kellek ippjanat. Iżda tittaraf dan. L-aktar jum ideali għal din il-ġimgħa u dak ta' tnejn, iż-żodjaku li jimlik kuraġġ ġej miż-żodjaku ta' Cancer, Aries magħrufin li joffru d-direzzjoni. Tajjeb tkun taf li għal 25 euro biss nista' nibatlek oroskopju personali għalik maħdum fuq perjodu ta' xahar. Flimkien mal-oroskopju tirċievi voucher ta' trattament ta' sbuħija u kalendarju Żodjaku Tifkira 2020. Għal aktar informazzjoni ibgħat SMS fuq 79495804. Wasalna r-rokna tal-kompetizzjoni ta' din il-ġimgħa li ġimgħa ma' ġimgħa dejjem qed tikber u grazzi għalikom tal-li qed tirrikorru għaliha. Ovvjament għandkom ħafna rigali sbieħ. Fil-fatt, l-ewwel rigal huwa sessjoni ta' gwida ta' tarot cards, valur 40 euro. Għandek voucher ta' 25 euro dwar il-pubblikazzjoni tiegħi.
għandek voucher ta' 10% fuq trattamenti ta' żbuħija ġentilment moti minn Angels and Crystals Beauty and Wellness Salon li jinsab Marsa Scala, kif ukoll il-kalendarju ta' tifkira. Mela, ir-rebbieħa tal-ġimgħa l-oħra kienu dawn. Għas-sessjoni tat-Tarot Cards intrebħet minn Miss Raquel Spiteri minn San Pawl il-Baħar. Il-voucher ta' 25 fuq pubblikazzjonijiet intrebaħ minn Dorien Buġejja minn Naxxar. Il-voucher ta' 10% fuq trattamenti ta' żwieħija flimkien mal-kalendarju tifkira 2020 intrebaħ minn Miss Maxine Mizzi Miss Sannat Għawdex. Dawn kollha se jiġu innotifikati. Il-mistoqsija ta' din il-ġimgħa. Iż-żodjaku ta' Taurus fl-imħabba ma' min huwa kombinat ma' żodjaku ta' Virgo, ma' żodjaku ta' Capricorn jew ma' żodjaku ta' Gemini. Mela, il-mistoqsija. Iż-żodjaku ta' Taurus fl-imħabba ma' min huwa kombinat ma' żodjaku ta' Virgo, ma' żodjaku ta' Capricorn jew ma' żodjaku ta' Gemini. Ibgħat it-tweġiba tiegħek b'SMS fuq 79495804 ikkompeti u tista' tirbaħ wieħed minn dawk ir-rigali li semmejt aktar il fuq. Dan kien l-oroskopju għalik għal din il-ġimgħa, napprezza l-like tiegħek fuq il-paġna tiegħi Paul John 13, jiena dejjem espost li nofrilek kull servizz ta' gwida li inti tkun meħtieġ. Għal aktar informazzjoni tista' tibgħatli SMS fuq 79495804 jew iżżur il-website tiegħi www.pauljohn13.com. Waqt li nixtieqlek il-kumplament ta' ġimgħa mimlija pożittività u aspirazzjoni, Paul John bħal dejjem jgħidlek namaste, happy weekend u ħudu ħsieb.